Raġel ta' 25 sena mill-Ghana nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għal traffikar ta' droga. Fil-qort instema kif it-tlieta li għadda l-Pulizija ta' kontra droga kienet qed tagħmel ronda fil-Marsa meta nnutat raġel suspettuż. Kien hawn li l-Pulizija avviċinaw bdew ikellmuh, iżda dan sar aggressiv, tant li prova jieħu pistola ta' pulizija u għalhekk kien talbet l-assistenza tar-Rapid Intervention Unit. Hawn ir-raġel kompla jkun aggressiv u ma bedix jobdi l-ordnijiet u għalhekk ġie arrestat. Wara tfittxija fuq u allegatament instabu madwar 50 borza żgħira b'sustanza suspettata kannabis lesti għat traffikar, kif ukoll mal-2800 euro fi flus kontanti. Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Tony Armando Zara u Joseph Ingrixti li huma mixlija li fawissu li għadda wettqu serqa vjolenti fil-Gżira. Fil-qorti tela jiexed l-allegat vittma ta' din is-serqa fejn stqar li f'data li ma jiftakarx huwa kien se jiġbed il-flus minn ATM fil-Gżira u għadda minn ġnien il-Kunsill tal-Ewropa għal ħabta tal-11 ta' filgħodu. Huwa stqar li meta kien miexi fil-ġnien lemaħ lill-imputata u din allegatament avviċinatu, ittantatu u saqsietu ġej. Hawn rrispondija ma tarax u beda miexi għall-ATM. Sostna li huwa ġibet madwar 250 euro u tefaħħom f'borza. Għal kif ħass li xaħat jiġbidlu l-flus minn idejh u meta ħares lura kienet l-istess mara u qaltlu jekk ma jagħtihiex il-flus, raġel li kien wara jaseħ xeba sal-mewt. L-allegat vittma sostna li r-raġel li identifika bħala Armando Zara taħdaqqa f'wiċċu ta' jarlu nuċċali, iżda dan irnexxielu jiġbor in-nuċċali u beda jiġri. Dan irnexxielu jiġri sa pompa tal-petrol fil-viċinanza, iżda l-imputat allegatament laħqu sal-pompa u reġa' jeddu. Huma komplew jiġru sakemm l-allegat vittma daħal f'uffiċini fejn għalaq il-bieb u qal l-imputat li l-pulizija qegħdin fi-triq. Johan Kassar ta' 32 sena nżamm arrestat wara li ċaħat akkużi ta' vjolenza domestika. Fil-qort intqal li l-pulizija kellhom informazzjoni li mara daħlet l-isptar u kienet qed tissofri minn ġrieħi gravi. Instema kif il-mara li kienet Ġermaniża kellha argument mas-sieħeb tagħha. Dan minħabba li l-imputat kien ilu sena ħieles mill-vizzju ta' droga, iżda dan l-aħħar reġa' beda jieħu droga. Instema kif l-argument ma' tfajla tiegħu allegatament inqala minħabba li staqsija għal xi flus għad-droga. Kien hawn li l-Ġermaniża bdiet tajjat fi triq u għalhekk Kassar allegatament attakkaħħa u b'hekk spiċċat b'sinna miksura u qasma fuq rasa. Meta l-maġistrat ġew mifsud ma tax il-libertà proviżorja lill-imputat, dan beda jiddisrispetta l-qorti fejn irringrazzja lill-maġistrat talli tefgħu il-ħabs u anke qallu li se jweġġa' lilu nnifsu. Jason Attar ta' 45 sena li jgħix Santa Venera ngħata l-ħelsien mill-arrest war li wieġeb mhux ħati li fissijat bikrin tal-ewwel ta' Settembru wettaq diversi reati. Instema li bejn it-3 u l-4 ta' filgħodu tal-ewwel ta' Settembru, Attart li jista' jkun kien qiegħed taħt l-influwenza ta' xi sustanza daħal f'lukanda fejn beda jistaqsi għall-individwu. Hawn huwa dejra aġitatu fi stat panikus u allegatament seraq mowbajl tal-impjegata u ħareġ jiġri l-barra iżda din irnexxiela tieħdu lura. Intqal kif wara dan huwa allegatament daħal fil-karozza tiegħu u beda jsuq, iżda waqaf daqqa, ħareġ mill-karozza u avviċina l-karozza ta' warajh. Kien hawn li allegatament fetaħ il-biba ta' din il-karozza u ħareġ tfajla minnha, iżda din irnexxiela taħrab. Minn hawn intqal kif reġa' daħal fil-karozza tiegħu u beda jsuq b'mod perikolus, fejn ftit il-bogħod instab u ttieħed mill-ambulanza. Nathan Magri ta' 20 sena li jgħix ħal-qormi baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li fil-31 ta' Awwissu daħal f'dar ta' anzjanza biex jisraqlu l-kartiera. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest fejn innutat li l-verżjoni tal-istorja tal-imputat u l-allegat vittma ma qablux u li l-imputat għandu fedina penali nadifa. Il-maġistrat ġew mifsuta mill-ċara li l-qorti ma tittollerax vjolenza, speċjalment fuq persuni vulnerabbli, u għalhekk ċaħdet it-talba tal-ħelsien mill-arrest.